Mela, ħan ippreparaw ruħna bil-mod. Illum mal-Knisja sa tibdew mixja ta' akkumpanjament mat-tarbija lil mulej oġbu jagħtikom. Imberkin intom ġenituri, xortikom tajba għaliex din nislet u sa tibqa' tgħix għal dejjem. U intom ħatibqgħu għal dejjem l-om u l-missier. Dan hu mument sabiħ u importanti meta aħna qegħdin nirrikonoxxu il-preżenza ta' dan id-don tal-ħajja attiva fil-ġuf tal-om. Ħanitolbu l-barka u l-ħarsien tagħha tal-om u tal-familji li ħajjikkumpanjawha. Ġifieri din huwa il-bidu tal-mixja. Id-berik imbagħad naslu għal Magħmudija li hija don kbir. Fil-Magħmudija nitlaqmu ma' Kristu. Kristu jibda jgħix fina u jekk aħna nkunu attenti biex ngħixu ħajja nisranija, isir attiv fina Kristu, jimlina bil-barka u bil-ferħ. Ħanerġa' nirrepeti jekk joġobkom itelgħu il-qudiem, dil-qudiesa għalikom biss. Kif isir id-berik? Wara l-pritka tas saċerdot ngħidu l-kredu, ngħidu talbiet tal-fidili, ta' interċessjoni, imbagħad dawk il-ġenituri li ħajirċievu l-barka jibqgħu bil-wieqfa huma biss biex tingħati t-talba tal-barka fil-waqt li aħna noqogħdu bil-qiegħda. Imbagħad nerġgħu fit-tmiem is-saċerdot jgħid it-talba joħroġ ibirikkom, imbagħad fit-tmiem inqumu bil-wieqfa kollha kemm aħna u titkompla il-quddiesa bħas-soltu. Jien immexxikom minn hawn. Xi ħaġa oħra importanti, il-fader li jiċċelebra huwa Fader Kristof. Fl-aħħar tal-quddiesa nitbaqt li jitkanta l-innu lill-Madonna, nidħlu fil-kappella, ngħidu 3 Ava Marijiet il-Madonna, imbagħad min ikun irid nagħmlu ritratt flimkien tifkira ta' dan id-berik, imbagħad min ikun irid nibagħtuhulkom u tkunu tistgħu tibdew nimmaġina li diġà bdejtu tagħmlu r-rakkont ta' l-istorja ta' din tarbija x'din issa ħatgħix għal dejjem. Għalhekk id-don tal-ħajja u rigal kbir ħafna. Il-ġabra tal-offertorju sa tkun għal dar Giuseppa De Bono, din hija dar tad-djoċesi li toffri dan is-servizz favur il-ħajja. Itelgħu l-qudiem minn ġej issa fl-aħħar itelgħu imlew il-bankijiet. Mela, nistgħu nagħtu bidu, ħanamlu l-introduzzjoni għal din il-quddiesa qegħdin niċċelebraw nqumu bil-wieqfa, qegħdin niċċelebraw is-sitħat ta' matul is-sena. U il-qari kollu huwa pożittiv għall-aħħar. Ifirħu, imberkin, ix-xurtjati. Fil-bidu ħankantaw l-innu iftu qalbkom beraħ għal Kristu.
jixbħaluna dun il-bniedem iftu qalbkom bera għal-Kristu ma jarafx hemm ġewwa kull bniedem iftu qalbkom mingħajr biża' fittix il-qalbu minn Kristu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Kemm hu sabiħ li hekk inġbarna l din l-Ewkaristija li minna nnifisha tfisser Thanksgiving, rat il-ħajr. U naħseb li hekk il-kol kemm intom, il-kol kemm aħna għandna xi nroddu ħajr lil Alla, speċjalment għall-ħajja. Għall-ħajja li għandkom fil-ġuf ħafna minnkom, hekk għall-ħajja illi ser tgħixu fil-familja. Nroddu ħajr lill-mulej u nitolbuh ikun magħna llum aktar f'dan il-post bl-interċessjoni bil-għajnuna tal-Verġni Mqazza Marija. ċerti mill-għajnuna tiegħu ejjew aħna wkoll nitolbuh iżda maħfra fil-bidu ta' din l-Ewkaristija ta' kemm il-darbek ma rnexxilniex inħobbu kif jixtieqna u kif iħobbna hu. ċerti iżda li jaħfrilna. Ejjew ngħidu għalhekk flimkien mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġiek. Nroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja, il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemien tal-Missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqilna li tagħmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari hu mill-profeta Ġeremija. Nisimgħu tajjeb il-kelma ta' faraġġ li jagħtina l-mulej. Imbirek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej. Misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tagħmmar fart tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jagħmmar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma mħawla, beruqa mxenxla lejn il-wiet. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma teħdix milli tagħmel il-frott, il-kelma tal-mulej. Nroddu ħar lill-Alla, ħin jgħidilna xortina tajba, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu, ejja ngħidu bil-qalb u bil-fidi flimkien. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jiqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra imħawla ħdejn nixjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu.
mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li jtajjar ar-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Imkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Issa t-tieni qari u mill-littra ta' San Pawl Apostoli l-Korintin. San Pawl sa jagħtina raġuni oħra għaliex aħna nies ix-xultjati, għax aħna salvi. Nemnu aħna salvi. Ħalla salina Ġesu u bil-qawmen tiegħu daħħalna fis-saltna tal-ħajja, is-saltna tal-la. Dan id-don irċivejnieh mal-mamudija u tirċevih it-tarbija mal-mamudija. Nisemgħu b'attenzjoni. It-tieni qari mill-ewwel littra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jekk Kristu mxandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li ma hemmx qawmien tal-mejtin? Għax jekk il-mejtin ma jinqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem. U jekk Kristu ma kienx imqajjem, fira l-fidi tagħkom, u intom għadkom fid-dnubietkom, u mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Il-kelma tal-mulej. Ħajlillalla. Salluqa jgħidilna, ifirħu u waqbżu bil-ferħ għaliex Ġesu ġie għal kulħadd. Iżda għandu attenzjoni preferenzjali għaċkejkni, l-umli, dawk fil-bżonn, dawk ippersegwitati minħabba s-sewwa. Inqumu bil-wieqfa għal-kant tal-Alleluja. Ifirħu u waqbżu bil-ferħ jgħid il-mulej, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu niżel ma' 12 u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Ġesu refajneħ lejn id-dixxipli tiegħu u qal: ħenjin intom il-foqra, għax ta'kom jassaltna ta' Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ, għax għad tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku, għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba ben il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtowkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom, bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu waqbżu bil-ferħ, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu missirijiethom lill-profeti. Ma ħażin għalikom intom il-onja, għax il-faraġġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbejn, għax għad tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titħku, għax għad tnewħu u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġejt, għax l-istess għamlu missirijiethom lill-profeti foloz. Il-kelma tal-mulej. F'dal-Vanġelu li għadna kemm smajna, Ġesu jieqaf f'wita. Ġifieri ferja li kienet ċatta. Tgħidu allura b'daqshekk. Ma dan kien post fejn kienu jivvjaġġaw ħafna nies u hemmhekk jieqaf.
Jieqaf ikellem lil dawn il-folol, fil-fatt jgħidilna l-Evanġelista mill-ewwel li kien hemm folol kbar ta' nies. Appuntu għax kienu għaddejjin jivvjaġġaw bejn il-bliet tan-nord, għandek Tir u Sidon, u s-sawt lejn Ġerusalem. Kienet żona kummerċjali ħafna, ta' kummerċ kbir, u hemmhekk jieqaf u jkellimhom. U naħseb li issa qed jiġri l-istess. Il-mulej li qed jieqaf u jkellimkom, lilkom. Jew aħjar intom għażiltu li tieqfu naqra u taraw x'irid jgħidilkom hu. Għax intom ukoll qegħdin fi vjaġġ bit-tarbija tagħkom, vjaġġ li tafu minn fejn telaq mill-imħabba tagħkom. Kollox telaq minn dak il-mument l-aktar intom u bejnietkom, fejn kelkom lil xulxin bies u lil ħadd iktar, fejn ħabbejtu lil xulxin mingħajr riservi u propju frott ta' dik l-imħabba li telqet ħajja ġdida, li bdejtu vjaġġ ieħor sabiħ, avventura ġdida. Ġesu wkoll ġifieri qabel fil-linji ta' qabel din is-silta ukoll kien waħdu fuq l-għoljiet jitlob li kien fl-intimità mal-Missier, imbagħad jinżel jażel l-12 biex ikunu miegħu u magħhom jieqaf f'din il-wita biex ikellem lil-folla. Araw qisu x'kombinazzjonijiet. Issa li tibda l-avventura ġdida tiegħu mad-disċipli, ma' dawn it-12 li jażel miegħu. Allura x'jgħid fil-bidu ta' din il-missjoni ġdida? X'jgħid lil dawn il-folol li kienu għaddejjin fi vjaġġ? Ħanaraw naqra. Għax nemmen li jotta likom ukoll illum. La ġejtu għaw. Intom li qegħdin fil-bidu ta' din l-avventura ġdida tagħkom, fil-ħajja, bil-ħajja li qed iġġorru fil-ġewf. X'jgħid? Araw. Jgħid ħenjejn intom il-foqra, ħenjien intom li għalissa bil-ġuħ, intom li għalissa tibku. Mbagħad iżejt imma ħażin għalikom intom l-onja għax il-faraġġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom li għalissa mxebbejn, intom li għalissa titku. Innutaw ħaġa, iktar milli ħenjejn u ħażejn għalikom. Ġesu qed jafas fuq kif intom bħalissa. Għalissa, ġifieri fil-mument preżenti. Kollox jiddependi minn issa. Jekk intom diġà mxebbejn u sodisfatti u daħkanejn bil-ġejt, ħażin għalikom. Bil-mod. Da għaliex qed jgħid hekk, x'jiġifieri ħażin għalija jekk qiegħed sew. Il-kwistjoni jgħidejn illi dan id-diskors jinftieq aħjar wara. X'ħin jgħid, dritt wara din is-silt eżatt, il-vers ta' wara jgħid imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom u jkompli ħobbu. U din il-kwistjoni kollha. Mejnu nagħmel din il-question, minnu dak li kapaċi jieqaf jisma'? Minnu f'qejr, minnu fil-bżonn, minnu bil-ġuħ, jew fil-biki u d-diffikultà, dak kapaċi jaqaf jisma'. Imma min diġà qiegħed sewwa mhux ħajsma' minnek. Mhux ħajsma' minnek. Dawk li huma diġà sinjuri li m'għandhom bżonn xejn, il-faraġġ tagħhom ġaħaduh. Mhux qed ifittxu għajnuna, ma tarax għandhom kollox. Mhux ħajsimgħu xi Ġesu, m'għandix bżonn qiegħed sew bħalissa. Fil-fatt hemm salm li jgħid dis-sentenza, Salm 49. Il-bniedem x'kien ikun fil-ġejt ma jifhimx. Ikun qisu bħal bejjem bla moħħ u bħalhom jispiċċa. Jiġifieri miskejn min ikun hekk jama bil-ġejt u ma jibqax jisma'. U faċli jiżbalja x'jimxi bla moħħ u mara jitlef kollox tafux. U din hi l-kwistjoni kollha. Dan il-kliem nistgħu naqraw għall-affarijiet ta' barra. U sewwa. Imma nistgħu naqrawh ukoll għal dak li għandna aħna fuq ġewwa, għal kif aħna minn ġewwa, għal kif qed inħossuna minn ġewwa. U ġa fina nistgħu ngħidu jekk nammettu jekk aħna sinċiri dejjem hemm xi ħaġa nieqsa. Dejjem toqqosna xi ħaġa. Qatt ma aħna vera mimlija, baqgħodna bżonn ta' ħadd u ta' xejn, żgur li hemm ċertu faqar, hemm dmuħ li ma jidirx, spiss hemm qalb hemm xenqa. U żgur li dejni is-sitwazzjoni li ġabitkom għaw illum. Għax veru li għandkom rigar kbir,
Veru. Irċivejtu ġejd kbir bit-tarbija l-ġdida li ġejja. Imma u veru kolli ferħanejn, nemmina. Nemmnu qed tirringrazzjaw lil Alla kif fil-bidu. Imma veru kolli li beżanejn. Ma naħsibx li moħħkom mistrieħ issa. Baqa x'jiġi. Veru wkoll li appuntu għax ma tafux x'ħajjiġri, tafu li ma tistgħux issolvu kollox u din ma sserraħlekx moħħok din il-ħaġa, il-futur u x'ħajjiġri minnha u kif se tkun. U kif se jkun, se joħroġ għalija jew għar-raġel jew imqareb bikwietu jalla ma jieħux minn tiegħi jew ma nafx, jew jalla dan ukoll joħloq ċertu biża' u inċertezza. U nemmen li tħossukom ħafna helpless f'ċertu sitwazzjonijiet. Tħossukom li għandkom kemm għandkom u kapaċi kemm intom kapaċi, xorta mhux biżżejjed ta'. Xorta jibqa' ċertu faqar. Xorta ma tistgħux tirranġaw kollox. Xorta tbaqalkom bżonn lajnuna u ħafna. Imma raw dan il-faqar tagħkom, din il-helplessness tagħkom hija l-bieb li minna tistgħu tilqgħu lil Ġesu is-Salvatur. Minn hemmhekk jista' jidħol jgħinek Alla u jsalvak u ssibu miegħek. U mhux għalhekk Marija fl-innu tal-Magnificat, ġifieri f'dan l-istess Vanġelu tal-Luqa kienet qalet ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Tajt għax u xeħet għajneh fuq ċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Jien li mien xjajn. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. U mbagħad tajt wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom u dawk li huma proud bihom infushom għax jaslu kull imkien. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u x'għamel? Olla ċkejknej. Mela b'kull ġejt lil minhu bil-ġuħ arawha. U l-lonja batom il-barra b'xaj. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu. Tibżewx. Ħajjieħu ħsiebkom Alla. Ħajqawwikom fiċ-ċokon tagħkom u se jagħmel ħwejjeġ kbar magħkom. Għax intom ma tistgħux tagħmlu kollox. Ma tistgħux. Intom tagħmlu biċċa u mbagħad Alla jkompli. Ma tistgħux titkabbru u tiftaħru li ma għandkom bżonn ta' ħadd u xejn. Ma tistgħux tgħidu li issa lesti, issa jkollkom baby u daqshekk ma tridu xejn iktar. Tridu mela ma tridux. Triduh, anzi ħanajdek. Għalhekk qegħdin hawn, triduh jgħinkom f'din it-tqala. Tqala ta' veru ngħidula għax hemm il-pejs. Mela m'hemmx. U qed jiżdied. Ħanajdwa kif inhi. Imma place toħduhiex biss fis-sens ta' toqol u piżijiet mhux fiżiċi u laqqas ngħidilkom piżijiet ta' problemi li qed jiżdiedu, veru dawk jiżdiedu. Imma ħoduha wkoll fis-sens ta' valur. Ġifieri pejs li għandu valur. Bħal dak il-ġebel il-ħaġar prezzjuż li fil-miżien għandu l-pejs tiegħu. Jiżen tqejl għax jiswa ħafna. Iġifieri x'qed ngħidilkom jien, ożżuh dan il-pejs. Ożżuha din it-tqala għax jagħmilkom tiswew iktar minn kemm diġà tiswew. Aktar ma jikber il-pejs fit-trobbija, aktar tiswa l-imħabba tagħkom. Aktar jiswew is-sagrifiċċji tagħkom u ħatamlu kif diġà għamiltu. Aktar jistgħu ħallu ġejt anke lilkom stess. Jiġifieri li qed ngħidilkom din it-tarbija mhix għal xejn. Ma tkabbarkom jekk terfgħuha mal-mulej imma. U tinsewx issa. La ġejtu għaw ta' pinu lil Marija qed iddaħħluha fin-nofs u sew tagħmlu. U ej tafu x'tagħmel hu x'int tindaħal waħda tgħid and she means it bħal kull mara, insomma. Waħda tgħidlek u dik tkun. Ġiet tgħidilkom kelmtejn u dawk ikunu ta' ġiet tiftakru fit-tiċ ta' kana x'kienet qalet. X'inġara li daw jippanikjaw spiċċalhom l-imbejt issa u l-problemi x'ħan għamlu. Waħda qaltilhom, għamlu dak li jgħidilkom hu.
Full stop. Daqshekk. Għamlu dak li jgħidilkom hu. U jaf jgħidilkom kif qalilhom dakinhar jimlew il-ġarar bl-ilma u inti tgħidlu ma da bis-serjetà jew. Bl-ilma jellem bet ir-rejt. Jien din il-problema tiegħi u qed jgħidli xi ħaġa. Appuntu qed jgħidlek xi ħaġa li tista' tagħmilha int. Jiġifieri inti l-ilma taf minn fejn iġġibu, tista' timlihom bl-ilma. Imla bl-ilma fejn tista'. Fejn tista' tagħmel int. U l-imbejt iġibuhom. U naħseb din l-istedina li għandna llum. Għamel dak li tista'. Il-bqija ħalleh fideh. Immin tagħmel dak li tista'. Ħobb kif tista'. U l-bqija jieħu ħsibu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejwa sa flimkien inqumu biex ngħidu il-kredu. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Il-mnissel mhux magħmul. Mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu. Mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja. Li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem b'fom il-profeti. Fi knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarmu mudija waħda għal mafra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet il-ħajja ta' żmien illi ġej. Amen. Sa ngħidu talbiet tal-interċessjoni. Fil-waqt li rroddu ħajl il-mulej għal-kelma tiegħu li ssaħħaħna u tmantnina ejjew inqedu f'riġleħ dawn it-talbiet tagħna. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun aktar bħal dik is-siġra bi frejej wisajn li tagħti kien nuwens lil bnedmin kollha nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Għamel mulej li daw kollha fdati bis-seta ta' tmexxija ifittxu dak l-erf li joħroġ minn qalb li taf tħobb u minn moħħ li jara fix-xejn tiegħu quddiem il-ħalliq. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Għamel missier li l-missirijiet u l-ommijiet kollha iwettqu bimħabba sħiħa u sinċira l-missjoni nobli li inti fdajt fidejhom. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Mulej, il-ħajja hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun imħarsa u onorata fl-istadji kollha tagħha, mit-tnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha. Nitolbu. Smana, nitolbuk mulej. Għamel mulej li l-kelma tiegħek tkun dejjem aktar fiċ-ċentru ta' ħajjitna u għejna nħalluha tkun dak id-dawl li jakkumpanjana fil-mixja tagħna lejk. Nitolbu. Smana, nitolbuk mulej. Issa mhux ħanalquhom it-talb tal-interċessjoni, dawk li ħajirċievu l-barka joqogħdu bil-wieqfa fil-waqt li l-oħrajn aħna noqogħdu bil-qiegħda. Dawk li ħajirċievu l-barka tat-tarbija. U Alla, awtur ta' kull ħajja, birek nitolbuk lil din it-tarbija fil-ġuf ta' omma. Ħarisha f'kull waqt u għatija twelid b'saħħtu ħajkun sinjal ta' twelid mill-ġdid tagħna li jagħti seħħ fil-għena dejjiemi tas-sema. Mulej, int li lil din il-mara tajta li tasal għal ferħ kbir lis-sirhom, għatija l-faraġġ fl-ansjetajiet tagħha u rida soda li tmexxi l-wild ġdid tagħha fil-modijiet tas-salvazzjoni. O Sid ta' żminijiet kollha li għażilt lil dan ir-raġel biex jara fil-grazzja u l-ġieħ li jkun missier,
Għatih il-kuraġġ f'din ir-responsabilità ġdida u għamel minnu eżempju ta' ġustizzja u verità għal ġejt ta' dan il-wirt. Mulej żejjen lil dawn il-familji bimħabba sinċira u dejjiema. Issa li qed iħejju ruhom biex jilqgħu fosthom lil din it-tarbija l-ġdida. Mulej inti qed fil-qlub tal-bnedmin kollha ta' rieda tajba sens kbir ta' staġib u qima għad-don ta' ħajja ġdida. Imla lil din il-komunità bil-fedeltà għat-tagħlim tal-Evanġelju u għati lill-membri kollha ta' rieda imġedda li jaqsmu fil-formazzjoni spiritwali ta' dan il-wild ġdejt fi Kristu l-feddej tagħna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ibqgħu bil-wieqfa. Issa Fader Kristof ħajaddi iberikkom dak l-ilma u l-ilma tal-mamudija ifakkarna fil-mamudija tagħna u li dik it-tarbija ħatirċevija ukoll titlaqam ma' Kristu. Sadattant inkantaw. Issa kulħadd iqum bil-wieqfa ħalli issa jkollna l-proċessjoni tal-offertorju. Ejja ngħidulu lil Mulej, Mulej fidejk jien nagħti ħajti lilek, hekk se nkantaw u nagħmluha bil-verità. Għodu bil-qeda. Tajtna dal-ħobs qed nofrulek frott tal-art ix-xogħol li temli minnu sirajna l-ħobs tal-ħajja. Umu bil-wieqfa.
Tolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' lej minn idej sakrifiċċju għal tifħir u glorja ta' Jessu, għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja b'qabsa kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw mulej u nresqulek din l-offerta li tnaddafna u ġeddidna għamil li jġejb il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel ir-rida tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nisuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek, speċjalment aħna u niftakru fil-Verġni Mqazza Marija u nfaħru l-kobor ta' tjieba tiegħek bl-istess sinnu ta' ratti l-ħajr li għamlitlek ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerret fuq għal-ħnina tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli kollha. Waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu t-tifħir tiegħek. Qaddejs. Alla tal-eżerċti għaddis, għaddis, għaddis il-mulej, Alla tal-eżerċti smewit u l-art li himlija bil-kolja tiegħek. Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom mal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Inqumu bil-wieqfa. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-familjari mejtin tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu s-Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Issa flimkien mill-qalb nitolbu t-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja ħen jien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix illi tidħol taħt is-saftier. Ejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ħanirċievu don kbir. Mhux jien ngħix, iżda Kristu ġej jgħix fija. U mhux issa biss meta nirċevih u jrid jgħix kull mument magħna fis-sabiħ u fl-ikraħ. X'irridu iżjed? Ejja nersu nirċievu l-Ġesu b'ħafna ferħ f'qalbna, irrossuh ma' qalbna u ngħidulu ibqa' magħna mulej. Nkantaw Iżajja 49.
nitolbu. Umu bil-wifa. Tmajtna mulej bl-għaxqa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel illi bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħar lill-Alla qabel ma mmorru. Issa jitkanta l-innu Marjan. Nitelgħu fil-kappella ma' Fader Kristof ngħidu 3 Ava Marijiet il-Madonna. Imbagħad wara nieħdu ritratt min irid flimkien ma' Fader Kristof biex jibqa' tifkira ħalli mbagħad ruha lit-tarbija li ġibtuha ta' Pinu għad berik. Nibdew tilejn jekk joġobkom fil-kappella. Issa jekk joġobkom inġabru kollha flimkien min jixtieq li jidħol fir-ritratt. In-naħa t'isfel tal-kappella u oħrajn iqogħdu fuq. U dawk li għadhom ma rreġistrawx jekk joġobkom wara għaw Rita ħalli nistgħu nibatulkom il-komunikazzjoni dwar din iċ-ċelebrazzjoni.